u jkompli jmexxi l-Knisja. Biex nagħti d-dinjità lil kull bniedem hemm bżonn il-ġenerożità ta' kulħadd. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Mhux min jgħid mulej jidħol fis-saltna ta' smewiet, imma min jagħmel irida ta' missieri li hu fis-smewiet, dan jidħol fis-saltna ta' smewiet. Ejjew narfu ħtijietna u nitolbu l-maħfra t'Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-amin u billi ħallejt mirjieti. ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna il-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh, għax int qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bi sħiħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Slatin. Jehoiakim kellu 18-il sena meta sar sultan u dam isaltan 3 xhur f'Ġerusalemm. Ommu kien jisimha Nehusta bin Eltan minn Ġerusalemm. Huwa għamel il-ħażin quddiem il-mulej bħal dak kollu li għamel missieru. F'dik il-ħabta l-qaddej ta' Nabucodonosor, sultan ta' Babilonja, telgħu għal Ġerusalemm u l-belt għalquha f'assedju. Nabucodonosor resa huwa wkoll għall-belt waqt li l-qaddejja tiegħu kienu qegħdin idawruha minn kull imkien. Imbagħad Jehoiakim, sultan ta' Ġuda, mar quddiem is-sultan ta' Babilonja u ommu il-qaddejja tiegħu u l-kbarat u l-fizzjali tiegħu. U s-sultan tal-Babilonja qabdu priġunier fit-8 sena tas-saltna tiegħu. Dan ġara minn hemm teżorri kollha tat-tempju tal-mulej u teżorri tal-palazz tas-sultan u farrak it-tamir kollu tad-deheb li s-sultan ta' Iżrael kien għamel fit-tempju tal-mulej. Hekk seħħet il-kelma tal-mulej. U ġara fil-jasar lil Ġerusalemm kollha il-kapijiet u l-qalbinin kollha tal-eżerċitu, 10,000 il-sir u l-ħaddieda u l-mastru taxxi kollha min-nies tal-pajjiż ma kien fadal ħlief il-fqar. U ġar fil-jasar f'Babilonja l-Jehoiakim, l-ommu s-sultan, in-nisa tas-sultan, il-fizzjali tiegħu u l-kbarat tal-pajjiż. Ħadhom fl-eżilju minn Ġerusalemm f'Babilonja. Is-soldati kollha 7,000 raġel u l-ħaddieda u l-mastru taxxi kollha, 1,000 ruħ u l-qalbinin kollha.
tajbin għal-gwerra. Il-kol ġarrom is-sultan ta' Babilonja fl-eżilju ta' Babilonja. Minn flok Ġehojakin, is-sultan tal-Babilonja għamel sultan il-Matanija Tzijuh u biddillu ismu f'Sedekija. Il-kelma tal-mulej, broddu ħajr lill-Alla. Għas-salm nejdu fl-imkien, mulej eħlisna u ħfrinna minħabba l-isem tijak. Fl-imkien, mulej eħlisna u ħfrinna d-nubietna minħabba l-isem tijak. U Alla, daħlu l-ġnus fwirtek, nitstu t-tempju mqaddes tijak, għamlu l-Ġerusalem herba waħda, taw l-itzma tal-qaddejja tijak bikelli tjur tal-ajru, taw laħm ħbibek l-bejjem tal-art fl-imkien, mulej eħlisna u ħfrinna d-nubietna minħabba l-isem tijak. Xerdu l-om demmom bħal-ilma madwar Ġerusalem, u ma kienx hemm min jifnihom, waqajna ċajt mal-ġirien tagħna għad-daħk u t-żeblieħ għal ta' madwarna. Mulej, għal dejjem se tibqa' tinkorla magħna, se tibqa' mkebsa bħan-nar il-ħeġġa tiegħek flimkien. Mulej, eħlisna u ħfrinna d-nubietna minħabba l-isem tiegħek. Tiftakarniex il-ħtijiet tal-imoddi, fit-texejja u l-qana fi ħninitek, għax ninsabu mifnija l-aħħar. Ejna u Alla Salvatur tagħna, ġej is-seb tal-isem tiegħek, eħlisna u ħfrinna minħabba l-isem tiegħek. Flimkien, mulej eħlisna u ħfrinna d-nubietna minħabba l-isem tiegħek. Jekk xi ħadd iħobbni ħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej U magħkom miegħek ukoll. mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: mhux kull min jgħidli mulej, mulej, jidħol fis-saltna ta' smewiet. Iżda min jagħmel rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli: mulej, mulej, mhux f'ismek ħabbarna aħna, u mhux f'ismek keċċejna xjaten, u f'ismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jien ngħidilhom: lilkom qatt ma kont nafkom, warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħażen. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat, niżlet ix-xita ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lil bniedem iblaħ li benu daru fuq ir-ramel, niżlet ix-xita ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet, u kbira kienet il-qerda tagħha. Ġara li meta Ġesu temm dan id-diskors, in-nies baqgħu mistaġba bit-tagħlim tiegħu, għax hu kien jallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba tagħhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn drubietna. Bejn il-kliem u l-fatti hemm il-baħar jikkumbatti. Bil-kliem ngħidu ħafna affarijiet u nwedu ħafna affarijiet, imma mhux dejjem dak li ngħidu u dak li nwedu inqeduh fil-prattika, nagħmluh bil-fatti. U dan li qed jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum, meta jgħidilna mhux biżżejjed li toqgħod tajt mulej, mulej u tajt li temmen, għax hekk tajt mulej, mulej ifisser
li qed tgħid li temmen biex tikseb is-saltna ta' smewiet, imma bil-fatti trid tagħmel ir-rieda tal-Missier. Ħanaqsam magħkom esperjenza ta' mar anzjani biex nifhmu sewwa id-differenza bejn il-kliem u l-fatti. Din l-anzjana tgħix weħedha, għandha 6 tfal, imma tgħix weħedha. Ovvjament it-tfal tagħha jgħidu illi lill-ommhom iħobbuha u jirrispettawha. Imma jekk tħares lejn il-fatti, tinduna li il-kliem u l-fatti ma jaqblux. Bil-kliem qed jgħidu ħaġa, bil-fatti qed jagħmlu xi ħaġa oħra. Din l-anzjana tgħid għalkemm għandha 6 tfal, ħafna drabi tkun weħedha d-dar. Mid-dar ma tistax toħroġ jekk ma jkollix min jgħinha għax riġlejha ma jtuwiex. Biex toħroġ trid minn ħadd ieħor. Dina qalt li lili jiena kull ma nkun nixtieq li uliedi nhar ta' ħadd jiġu għalija, xi ħadd minnhom, ovvjament mhux is-sitta f'daqqa, xi ħadd minnhom jiġi għalija u joħroġni biex immur nisma' quddiesa. Jien nismagħha qalt li l-quddiesa fuq it-television u mhux waħda nisma'. Imma x'differenza li tmur il-Knisja? U din hija x-xewqa tiegħi li jiena mmur il-Knisja. Weduha wliedu qalu li iva issa niftehmu qegħdin 6 imisna inqas minn darba f'xahar għax 6 qegħdin. U kull nhar ta' ħadd jiġi għalik xi ħadd u jieħdok il-quddies. Ma waslux li jagħmluh dan bil-kliem qaluh, bil-kliem weduh, imma fil-fatti ma waslux. U mhux ulieda biss, din għandha l-ulied ulieda, għandha n-neputijiet. Qalt li uliedi idumu ġimgħat ma jiġu jarawni. U n-neputijiet idumu xhur ma jiġu jarawni. U hemm xi ħut minnhom anke snin. Sa daw kollha jgħidu lill-omm inħobba nirrispetta, lil nanna nħobba u nirrispetta. U Ġesu dan li qed jgħidilna llum, għax ma' Ġesu nagħmlu l-istess. Bil-kliem ngħidu ħafna affarijiet, imma meta niġu għall-prattika infallu. San Ġagbu fuq il-kliem ta' Ġesu jgħidilna ma nħobbux bil-kliem u tpaċpiċ imma bl-emil u l-verità. U jagħtin eżempju jgħidlek inti tiltaqa' ma' xi ħadd bil-ġuħ u ma tgħinux, ma tkunx qed turi li qed temmen. Mela il-fidi tagħna tidher mill-fatti konkreti. Li nżommu ruħna viċin talla, ħafna jgħidu jiena nemmen, ma qudies ma jmorrux, ma jqerrux, ma jitqarbnux. Forsi għall-grazzja talla kultant jagħmlu xi karità u forsi fil-għaxija qabel jordu jitolbu, imma mhux biżżejjed jgħidilna Ġesu, mhux biżżejjed. Il-fidi tagħna rridu nuruha il-ħin kollu u fil-konkret. Għalhekk imbagħad jgħid u jagħmel differenza bejn dawk li jibnu darhom fuq ir-ramel u dawk li jibnu darhom fuq il-blat. Min għandu kliem biss u m'għandux fatti ikun qed jibni daru fuq ir-ramel. Min il-fidi tiegħu tidher fil-fatti li jagħmel ir-rida tal-Missier, li jgħix viċin ta' Ġesu, viċin tas-sagramenti, li jgħin lil minu fil-bżonn, dak ikun qed jibni daru fuq il-blat
u sa jkollu bi premju il-ħajja ta' dejjem. Namlu it-talb tagħna. Nitolbu l-ewwel nett tal-Knisja għall-Papa, l-isqfijiet, is-saċerdoti u kull min jaħdem fil-Knisja biex ixandar din il-kelma li l-fidi veru f'Ġesu Kristu trid tidher mill-emil tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U la semmejnihom nitolbu għall-anzjani illi jgħixu weħedhom, li kultant iħossuhom abbandunati biex ma jaqtawx qalbu. Iżommu ruhom viċin ta' Ġesu għax Ġesu jagħtihom ħafna faraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-uliet biex l-uliet jiftakru kemm għamlu magħhom il-ġenituri tagħhom. U jekk verament iħobbuhom u jirrispettawhom kif jgħidu, jieqfu magħhom lill-ġenituri tagħhom u jgħinuhom f'dak kollu li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li b'fidi f'Ġesu Kristu li jħobb u jagħmel il-ġid fil-prattika jgħinu lil minu fil-bżonn u speċjalment lill-anzjani biex dawn li jintlew bil-kuraġġ u t-tama li dak li qed jagħmlu b'imħabba lejn Ġesu Kristu ma' minu fil-bżonn u mal-anzjani bih se jakkwistaw il-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu. U għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien nirringrazzjawk. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk lilek ma jżidlek xejn fik innifsek, lilna imma jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Ġesu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek.
Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kullu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr li jogħġbok tilqana aw quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph u s-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna ħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek, il-paċi fi żmienna, li nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti għedt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ma ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, Ġesu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu ħarisni. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li biha tqarbinna. Ħalli naqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Di fronte al grido di fame, ogni sorta di fame, di tanti fratelli e sorelle in ogni parte del mondo, non possiamo restare spettatori
distaccati e tranquilli. F'kull parroċċa f'Malta, is-Sibt 29 u l-Ħadd 30 ta' Ġunju li ġej, bl-offerta tiegħek se tkun tista' tgħin lill-Papa Franġisku biex ikompli jgħin lil persuni fil-bżonn f'kull rokna tad-dinja u jkompli jmexxi l-Knisja. Biex nagħti d-dinjità lil kull bniedem, hemm bżonn il-ġenerożità ta' kulħadd. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jom, għalik ismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nimmeditaw il-misteri tad-dawl. L-ewwel Sidna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri l-inti jom għalik ismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna d-nubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru, Sida Ġesu Kristu wera ruħu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma uri l-inti jom għalik isma t-talb tagħna Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. Ġesu ħaflilna dnubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. It-tielet misteru, Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltatek ikun li trid int kif is-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma uri l-inti jom għalik isma t-talb tagħna Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu ħafrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru, Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa
Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima uri l-inti jomna li kisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina li tkun ibnek bħan. U Ġesu aħfrinna dnubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk l-aktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek li ġisalt nagħtik ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima uri l-inti jomna għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Sliem għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa ta' matana, sliem għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfu fedana li bittadmu. Ejja mel-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtik ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
U ddaħannix fit-tiġrib iżda ħellisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem iddifuhom. Jistriħu fis-siliem. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qatt tal-btana. Kristu l-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu mqaddes Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħniena. Itlob Om għalina. tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob Om għalina. mittama. Itlob Om li għalina. żiet safja. Itlob Om għalina. li żiet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kullu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Tewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitinbi. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwer teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Itlob Mqaddes. għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarriż tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja u l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzoni, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Omm, imbirek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.